Waqt ta' xar sigħat ta' diskussjonijiet madwar il-mejda tal-Kunsill Ewropew, il-mexxejja Ewropej tkellmu dwar il-kriżi tal-enerġija. F'kumment mal-medja, il-Prim Ministru Malti Robert Abela saħaq fuq l-importanza ta' infrastruttura għall-enerġija tal-gass li tkun lesta għall-idroġenu. Dr. Abela qal kif il-mexxejja Ewropej tkellmu dwar l-istabilità tal-prezzijiet tal-ikel madwar l-Ewropa. Dan hekk kif dan is-summit kien iddominat mill-kriżi fl-Ukrajna. Dan kien it-tielet summit f'temp ta' xahar għal mexxejja Ewropej minn faqqet din il-gwerra. Fuq l-enerġija kien hemm diskussjoni li ħadet fit-tul ħafna, ġifieri kellna llum 10 sigħat kontinwi ta' diskussjoni, maġġorment kienu meħudin mid-diskussjoni fuq l-enerġija. U hemmhekk il-punt primarju li sar kien l-importanza ta' infrastruttura tal-gass illi tkun ukoll hydrogen ready. Imma hemmhekk tara kemm forsi l-ikbar impatt illi hemm minn din is-sitwazzjoni preżenti huwa proprju fejn jidħol is-suq tal-enerġija. Ma bagħad ma waqafniex fuq l-enerġija, tħaddidna wkoll fuq il-kwistjoni tas-sigurtà tal-provvista tal-ikel kif ukoll l-istabbilità tal-prezzijiet tal-ikel. Dawn kienu temi maġġuri li ġew diskussi u tara kif l-impatti huma maġġorment l-istess fost is-27 stat membru. Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq fuq il-pożizzjoni ta' pajjiżna dik ta' paċi u stabilta fl-Ewropa. F'dan is-summit ħasem ukoll il-President Amerikan Joe Biden fejn il-Prim Ministru Malti tenna dwar l-importanza ta' relazzjonijiet bejn l-Istati Uniti u l-Unjoni Ewropea. Dan meta fil-ġurnata tal-ġimgħa l-Unjoni Ewropea u l-Istati Uniti qablu dwar ftehim dwar il-provvista tal-gass LNG. Matul dan is-summit il-mexxejja Ewropej irrikonfermaw lil Charles Michel bħala President tal-Kunsill Ewropew għas-sentejn u nofs li ġejjin. Dwar dan, Dr. Abela qal kif ma' Michel kien hemm ħidma tajba, speċjalment meta pajjiżna innegozja il-budget Ewropew sal-2027.